Ma li titfajnej fuq Kristu msallab, ma tistax inti ma tarafx l-ispirtu tiegħu u x'inhuwa maġub fl-għajnejn ta' Alla. Kristu dawl u d-dinja dlam, dejjem kontra xulxin. Meta d-dinja toffri tpaxxija, Kristu joffri tbatija. Jekk id-dinja toffri rikkezzi, Kristu faqar. Jekk id-dinja toffri unuri, Kristu umiljazzjonijiet. Forsi fuq Kristu msallab ma tarax ċar li hu ħaddam b'disprezz tad-dinja taħt saqajh id-tbatijiet, il-faqar u l-umiljazzjoni. Kristus qal li f'kollox rid joġob lil Alla l-Missier tiegħu u għallem li dak li hu għoli u prezzjuż fl-għajnejn tal-bnedmin huwa qżież f'dawk ta' Alla u saħħaħ din il-kelma bl-eżempju stess ta' ħajtu. Ejdli, minnu li jħares lejn il-kurċifiss u ma jikkwitax f'mistrieħ perfett? Drubietek ibeżżawk, stħajl il-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares l-hawn u kwieta, għax jiena ħallast għalik. Xi ħadd itrattak ħażin, stħajl il-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares l-hawn u kwieta, għax jiena għamilt il-ġid u ħallsuni bid-deni. Inti mweġġa jew imnikket, stħajl il-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares l-hawn u kwieta għax jiena innoċenti f'baħar ta' uġigħ u ta' niket. Tinsab inti nieqes minn xi ħaġa, stħajl il-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares l-hawn u kwieta għax jiena msallab għarwien. Inti mżeblaħ, stħajl il-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares l-hawn u kwieta għax jiena Alla sirt oġġett ta' żufjett u ta' daħk.